Il-kwistjoni hija l-mod li bih il-Gvern qed jagħti ċertu kuntratti pubbliċi li l-Kummissjoni Ewropea tħoss li mhuwiex konformi mal-istandards tad-Direttiva tar-Rimedji, direttiva ntiża li tagħti rimedju veloċi u effettiv lil min iħossu li ġie żvantaġġjat inġustament. Fost il-każijiet speċifiċi li semmi l-Kummissjoni Ewropea hemm il-kuntratti pubbliċi li l-Gvern jagħti għal provvista tal-utilitajiet bħal tal-enerġija. Hawn il-Kummissjoni Ewropea tħoss li dritt tar-rimedju mhuwiex tajjeb u hemm bżonn li jinbidel għaliex jekk le l-Kummissjoni Ewropea qalet li lesta tieħu lil Malta quddiem il-Qorti tal-Ġustizzja. Każ fejn il-Gvern Malti kien ta' kuntratt imbagħad ma ħallix biżżejjed żmien biex dawk interessati jappellaw mid-deċiżjoni huwa dak tal-BWSC. Kuntratt li l-Gvern kien ta' mingħajr ma qal lil ħadd biex imbagħad l-offerenti l-oħra li ħassewhom żvantaġġjati ma kellhomx biżżejjed żmien biex jappellaw mid-deċiżjoni. Fuq din il-kwistjoni l-Kummissjoni Ewropea qalet li notifikat formalment lill-Gvern Malti iżda dan ma weġibx. Fil-budget tas-sena l-oħra l-Ministru Tonio Fenech kien wiegħed li jwaqqaf grupp ta' ħidma biex jindirizza dawn in-nuqqasijiet. Se jitwaqqaf grupp ta' ħidma biex iħares mill-qrib lejn il-metodi u l-proċessi ta' xiri fis-settur pubbliku u biex jipproponi strateġija u miżuri għat-titjib l-effiċenza u l-valur għall-flus. Dan il-grupp se jintalab ilesti r-rapport tiegħu sal-aħħar ta' Awwissu li ġej. Xi ħaġa li baqa' ma seħħitx bħal ma seħħx il-kodiċi tal-etika li kien wieħed il-Ministru Tonio Fenech fil-budget tas-sena l-oħra. Mr. Speaker, se nadottaw ukoll kodiċi ta' xogħol u etika flimkien ma' programm ta' taħriġ għal dawk kollha fis-settur pubbliku li huma involuti fix-xiri pubbliku. One News talab ir-reazzjoni tal-Ministru Tonio Fenech dwar din l-aħbar iżda bqajna bla risposta.